Il-ħadd it-tajjeb, illum 23 ta' Ottubru, il-Knisja qed tfakkar il-Jum Dinji tal-Missjoni. Nilqawkom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna mill-Bażilika Arċipretali ta' Santa Marija fil-Mosta. Jikkonċelebraw Monsinjur Valentino Borġ, id-Direttur Nazzjonali ta' Missjo Malta, u Dun Sebastian Caruana, l-Arċipriet tal-Mosta. Isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Illum it-30 ħadd ta' matul is-sena qegħdin ukoll niċċelebraw Jum il-Missjoni. Il-Papa jiddedika din il-ġurnata biex aħna nitolbu għall-missjonarji tagħna, għall-komunitajiet fejn il-Knisja għadha żagħżugħa u qiegħda tikber. U jiena nieħu pjaċir li llum miegħi mhux biss hawn l-Arċipriet, imma hawn ukoll ix-Chargé d'Affaires tan-Nunzjatura, Monsieur Dennis. Thank you, Monsieur Dennis, for being present with us as we unite ourselves with the Holy Father on this Mission Sunday. You represent the Holy Father with us and for us, and so please bring our prayers to the Holy Father and our support for the mission lands that he supports on this Mission Sunday. Nixtieq nsellem il-Monsiur Borġ li huwa direttur tal-Uffiċċju Missjonarju, nirringrazzjah ukoll ta' dawn is-snin li għamel u l-istaff kollu tal-Uffiċċju Missjonarji li qegħdin hawn. And I would like to greet our priest friends from the mission territories, from Nigeria, from Malaysia, from India. Imma aħna il-missjoni qiegħda wkoll magħna l-aħwa.
Waqt li niftakru fil-missjonarji Maltin u Għawċin, saċerdoti, reliġjużi, lajċi madwar id-dinja nitolbu għalihom nissapportjawhom ukoll illum il-ġbir li jsir fil-knejjes kollha ikun għall-missjoni. Fil-waqt li nitolbu għalihom naħsbu ftit nistgħu nagħmlu aħna. Għax aħna fit-toroq tagħna m'hemmx biss Kattoliċi llum. Hemm minn kull tip ta' nazzjon, minn kull tip ta' reliġjon, tgħidli għalhekk noqgħod inħabbat il-bib ngħidulhom issa siru Kattoliċi taf kemm għandna Santa Marija Sabiħa. Nibdew bix-xhieda tagħna l-ewwel, u mbagħad inħallu l-Alla jmexxi. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha nsibu ruħna quddiem Alla kif aħna. U nitolbu ħeħenna lina. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li ngħaddibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' dida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missir. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistoqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Il-mulej mħallef u ma jħares lejlu ċuħ, ma joqgħodx iħares lej wiġdak li jkun f'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widnejh għat-talba bil-ħniena tal-iltim
jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdim il-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-umli tinfet isħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma tiqafx qabel ma l-għoli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimaw il-fqajrin u jifirħu. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlisom. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Rib il-mulej lej dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, demmi ġa mxerret b'sagrifiċċju u ż-żmien ta' tluq tiegħi wasal. Taqbadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuq għalija il-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux biss lili, imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini. Jalla ma jkunx madud kontrihom, imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inroddu ħajr lill-Alla. Inroddu ħajr lill-Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Dak iż-żmien
kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabbola. Żewġ tirġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu. O Alla, niżiħħaj li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsun darbtej fil-ġimgħa u nħallas xhur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wifqa fil-bogħod anqas biss trid jerfa' jnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru jgħid: O Alla, ħenna lija għaliex jiena mitneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux ieħor niżel id-dar iġġustifikat. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Il-ħarsa ta' Ġesu hija ħarsa ta' ħniena fuq kulħadd. Illum iħares lejn kategorija ta' nies li n-nota kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Tgħidu li daw in-nies kienu jgħixu fi żmien Ġesu. Imma nistaqsu lil nfusna. M'hemm xi ftit minn dan ukoll fil-qalb tagħna, fil-qalb tiegħi u tiegħek. Ħliem minnhom aħna għax nagħmlu opra tajba li pretendu mal-ewwel il-premju u forsi naraw xi ħadd minn ħutna, mill-ġirien li forsi żelaq fin-niexef u nitkażaw. Meta nagħmlu hekk jew jiġrilna hekk inkunu parti minn din il-kategorija li Ġesu iħares leha bħarsa ta' ħniena. Kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. U jipprova jispjega x'jiġri. Jieħu l-eżempju ta' raġel li jaf il-liġi, studja l-liġi, jgħallem lill-oħrajn, li ta' raġel osservanti jmur it-tempju, imma quddiem Alla imur bideħ mimlija li żikħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin. Jiena nsum darbtej fil-ġimgħa inħallas xhur ta' kull ma ndaħħal. Biex taxxaqa dan ir-raġel tajjeb lil Alla jgħidlu jiena minix bħal dan il-Pubblikan, ara kemm jien bravu. Nimmaġina l-Ġesu jirrakkonta din il-parabbola b'għafsa ta' qalb u bi ftit ironija. Kemm hu iblaħ dan ir-raġel li quddiem Alla jiftaħar brixu u għandu l-wiċċ jitkaża bil-proxmu u jmaqdru. Ejjew nitolbu maħfra l-aħwa ta' kemm il-darba aħna fil-qalb tagħna
namluha din il-ħaġa. Jiena magħkom. Ta' kemm il-darba aħna lill-Alla immorru qudiemu u ngħidulu ara jien kemm jien bravu. Issa tinsix tagħtini l-premju ta' għax jien mhux bħall-oħrajn kemm inkunu boloħu. U Ġesu jsemmi raġel ieħor li kien iddisprezzat. Ġesu kellu soft spot, iridu nammettu, għal dawn li kienu jiġbru t-taxxa. Il-pubblikani kienu nies mistmerra minn kulħadd. B'xi mod, bir-rispett kollu lejn il-kategorija, ħadd ma jieħu pjaċir iltaqa' ma' xi ħadd li jgħidlu għandek tħallas it-taxxa. Għax il-kol kemm aħna meta nirċievu l-kont, qalbna tagħmel tik. Imma dan il-pubblikan quddiem Alla mar bidejh vojta. Anzi, bil-wifqa fil-bogħod, Ġesu jgħid anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru bħalma nagħmlu fil-bidu tal-quddies aħna u jgħid u Alla, ħenna lija għax jiena midneb. Dan ir-raġel mistmen mill kulħadd mar fit-tempju u ma pretenda xejn minn Alla, ħlif il-ħniena tiegħu. Ħenna lija għax jiena midneb. U Ġesu jgħid li dan ir-raġel li stqar in-nuqqasijiet tiegħu, il-faqar tiegħu quddiem Alla, mar id-dar iġġustifikat. X'inhija din il-kelma? Il-kelma iġġustifikat tfisser ħallejt l-Alla jagħmlek ġust. Justum facere, giustificare, fare giusto, iġġustifikat. Inti m'intix ġust b'dak li għamilt, dak li jett, bil-rużarji li jett, bil-noveni, bil-labtu li tilbes, bil-istatwi li ġarrejt, kemm kantajt fil-knisja, kemm ġejt quddies. Inti ħallejt l-Alla jagħmlek ġust. Lill-Alla, biex nirrepeti talba żgħira San George Preka, lill-Alla kontinwament għetlu jiena għandi bżonnok. Grazzi, Sinjur Alla, aħfirli, Sinjur Alla. Dawn iż-żewġ talbiet ta' Don George hemm it-triq tal-qdusija. Kif jipprova jispjega Ġesu llum fil-Vanġelu. Li intu quddiem Alla ma tmux tiftaħar brixek. Għax it-tajjeb li għamilt huwa mertu tal-ħniena tiegħu. Mhux jotak il-grazzja li tfaħru u tgħix ħajja tajba. Xi dritt għandi jien nitkaża b'xi ħadd. Issoqgħodu attenti, Ġesu mhux qed jgħid lil ħażin u tajjeb u tajjeb u ħażin, mhux qed jgħid hekk. Qed jipprova jsaffi il-qalb tagħna mill-kull pretensjoni quddiem Alla. Qed jgħidilna lill-Alla it-trattaħ tal-Alla li hu li minnu jiġi kull ġid. Aħna ngħixu bil-ħniena ta' Alla. Min jitkabbar, min mimli bih innifsu ġifieri, jiċċekken. Il-mulej fil-ħniena tiegħu isib il-mezz u l-mod. Min jiċċekken quddiem Alla. Milli l-Alla jgħidlu ħenna lija, tħallini qatt ninfiret minnek. Allura l-mulej jieħu ħsiebu. Il-Madonna hawnhekk qegħdin f'din il-Bażilika dedikata lill-Assunta. Kull festa ta' Santa Mirja nfakru il-klim li qalet il-Madonna, x'qalet il-Madonna. Ma qalitx jien issa Alla tara min ħares lejja għax jien Alla, ma qalitx hekk il-Madonna. Ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħin.
Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Ara l-Madonna fl-umiltà kbira tagħha, fil-kobor veru tagħha. Tara fiċ-ċokon tagħha u taraf li l-kobor tagħha fil-grazzja, fl-umiltà, fis-servizz, fil-glorja u kol fid-batija. Ġej minn Alla. Aħna kiridu nagħmlu. Il-ħsib tagħna u t-talb tagħna jmur lejn il-Knisja żagħżugħa. Jiena nixtieq insellem ukoll lis-sisters li hawn fostna fil-bidu semmejt lis-saċerdoti ribtana. Ma tejb ninkwadrawhom ukoll illum is-sisters li ġejjin minn diversi pajjiżi. I would like to greet the sisters, the religious from different countries that are with us today as we celebrate Mission Sunday. They come from young churches, from churches that are really young. Vengono da chiese giovani, iglesias jóvenes. And we say thank you. Demos gracias al Señor. Aħna qegħdin din il-Knisja li tilqa' lil kulħadd. U hija b'xi mod sinjal tal-Knisja, il-poplu ta' Alla li jilqa' l-kulħadd, li fih hemm wisa l-kulħadd. Għax il-kelma tal-ħniena u tal-imħabba jitkellmu kull lingwa. Mentri l-kliem tad-disprezz jalaqna fina nfusna. Mulej, għatini l-grazzja, inħares lejn il-proxmu bħal ma tħares lejna inti, għatini l-grazzja għattu għatt ma niddisprezza lil-ħadd. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bledmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-libel, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-libel, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju rresqu t-talb tagħna quddiem il-missier u nitolbuh il-grazzja li l-qalb tagħna tkun dejjem tixbaħ lil tiegħu. Nitolbuk mulej sabiex tqaddes lill-Papa, lill-isqfijiet u lis-saċerdoti kollha biex ikomplu jwasslu lilek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex in-nies tal-Ewropa jerġgħu iħadnu l-eruq insara tagħhom u sabiex is-sażaħ iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-Knisja tkompli tikber fl-Afrika u l-Asja, biex tkompli tissoda fl-Amerika u biex dawn il-kontinenti ikomplu jfuru bil-vokazzjonijiet reliġjużi u saċerdotali.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-ġid tad-dinja jiġi mqassam b'mod ġust sabiex miljuni kbar ta' bnedmin ma jkomplux ibatu l-faqar għax bla xogħol, bla djar, bla ilma u bla ikel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fakkarna mulej biex il-ġid li għandna sewjek ħafna, sewjek ftit ma jnessinix il-ħtiġijiet ta' bnedmin oħra fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej fl-ħarnet għal benefatturi tal-missjoni biex dawn iħossu l-ferħ ta' min jagħti mingħajr ma jistenna ħlas lura li f'dak tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqab talb tagħna bl-interċessjoni tal-patruni tal-missjoni San Franġisk Saverju u Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u s-saċerdoti reliġjużi u laiċi missjonarji martri bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bi Kristu ibnek. Bil-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. U msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin,
nazzjon qaddis, poplu miksub, u l-inxandru ma' kull imkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna midlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis sassew int mulej inti lajn ta' kull dussija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawr tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Patruni tal-Missjonijiet, San Franġisk Saverju, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, il-martri missjonarji kollha u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba missjonali nsibuha biex ngħiduha flimkien. Mulej għala tagħna, ejna nimxu fit-triq li twassalna għal-vela lena u biex inkomplu l-missjoni tiegħek f'dinja tal-lum. Għaqadna ma' bnedmin kollha ta' rida tajba biex flimkien inwaslu b'xala sal-aktar trufrijiet imbeda tad-dinja. Iftaq lobna u ta' komunitajiet insara biex inwieġbu għasejjiet li għamluna n-nies li Vangelu għandhom ma jafux. Nies fil-bżonn, in-nies fil-problemi, in-nies imċadin mit-trijiet tagħhom. Fakkalna biex il-ċiet li għandna ma jnessinniex il-faqqal tal-ħafna orajn. Ejna biex ħajitna tkunu xhieda vera tal-preżenza reali tiegħek fid-dinja u biex din il-preżenza timlina bit-tama ta' qawmin. Amen. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li bihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt xbijat bi Kristu Sidna. Nirringrazzja l kulħadd tal-ġenerożità tiegħu ma' Missio Malta f'dan il-jum u fil-ġimgħat li ġejjin il-mulej ikunu li ħallas il-ġenerożità ta' kull wieħed u waħda minna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ikun imbierek isem il-mulej. Mis-saldej L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Bażilika Ċipretali tal-Mosta. Kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.